L-għada li saret l-azzjoni ta' infurzar mill-awtorità tal-Pjanar kif ittaraw dan il-post li fih b'mod illegali kienu qed jgħixu n-numru ta' emigranti għadu magħluq iżda it-tlieta filgħodu n-numru ta' pulizija u anke uffiċjali tal-awtorità tal-Pjanar kienu hawnhekk biex fetħu l-post għal numru ta' migranti li talbu biex jidħlu biex jieħdu xi affarijiet personali tagħhom fosthom anke passaport. Irrid ngħid li dawn l-emigranti fil-fatt kienu qed ġew f'Malta b'mod legali fil-fatt ġew mill-Italja permezz ta' aeroplan. Informazzjoni iżda li għandu One News hija li uħud mill-immigranti li spiċċaw ta' fuqhom senduhom il-lejl li għadda spiċċaw raqdu firzizet fil-madwar b'mod abbużiv. Fil-waqt li jidher li numru ta' immigranti sabu akkomodazzjoni alternattiva, xorta kien hemm uħud li għaddew il-lejl barra. Dan l-istazzjon huwa nfurmat ukoll li l-awtoritajiet stennew sal-ħin ta' tnejn filgħaxija fejn tkellmu ma' aktar immigranti li rritornaw mix-xogħol u kienu jgħixu fir-razzett tal-baqar. Fil-fatt One News jista' jiżvela li uħud mill-immigranti kienu ilhom madwar sena jgħixu hemm, filwaqt li oħrajn kienu ilhom hemm ftit ġimgħat. Dawn l-immigranti kienu jitħallsu 200 euro fix-xahar kull wieħed, fejn huwa stmat li l-okkupant tar-razzett kienet idaħħal mal 10,000 euro fix-xahar. Dan l-istazzjoni jista' jiżvela wkoll li l-awtorità tal-Pjanar ilha għal diversi ġimgħat tiġbed l-attenzjoni tal-okkupant li joqgħod f'razzett biswied dak fejn instabu l-immigranti. L-awtorità tal-Pjanar għal darba darbtejn tlieta talbet li l-okkupant biex jirregola ruħu u One News huwa nfurmat li fil-jiem ta' qabel saret l-azzjoni tinfurzar kif inuxira bil-liġi l-okkupant mar jipprova jirregola ruħu billi jissanzjona. Fit-tali applikazzjoni biex jirregola ruħu, l-okkupant talab li l-awtorità biex jibdel l-użu tar-razzett għal residenza li tilqa' fiha l-immigranti, iżda din għandha suġġett ta' skrutinju tal-awtorità. Sa dan it-tan din mhix l-ewwel darba li dan ir-razzett ra ordni ta' infurzar. Fl-2010 meta r-razzett kien jgħajat l-istess okkupant, l-awtoritajiet kompetenti infurzaw minħabba li r-razzett kellu alterazzjonijiet mhux koperti bil-permess fosthom bitħa fejn jimirħu l-baqar.